Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis qed jitfa' l-piż tad-dejn li għandha l-kumpanija tiegħu fuq il-ħaddiema. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif il-ħaddiema fil-kumpanija ta' Joe Ellis ta' spiss qed ikunu mċaħda minn dak li huwa dovut lilhom fil-ħin. Dan hekk kif ħaddiema għadhom qed jistennew il-ħlas ta' Diċembru li kien ukoll jinkludi l-bonus statutorju tal-Gvern. Id-deputat li għalih ħareġ u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech biex jiddefendih fil-konflitt ċar li għandu mal-pożizzjoni parlamentari tiegħu jidher li għandu drawwa li ma jħallasx il-pagi fil-ħin, hekk kif il-Gazzetta rrapportat kif dan id-dewmien mhux każ iżolat. Fl-aħħar xhur Ellis għamel pressjoni fil-Parlament fuq proġett infrastrutturali li għandu interess fih bil-moħħbi permezz tal-kumpanija tiegħu Kozo Concrete Products Limited. Il-ħaddiema li tkellmu mal-Gazzetta spjegaw kif għalkemm huma jinsabu mxebbajn bis-sitwazzjoni huma jinsabu fuq kuntratt definit ta' xogħol għal 3 snin u Ellis rabathom li jekk itemmu dan il-kuntratt jistgħu jkunu obbligati li jħallsu penali. Il-kumpanija tad-deputat tal-partit li qrib elezzjoni qabdet taħarqu qalbu mill-ħaddiema qed iċċaħħad lil ħaddiema tagħha mhux biss mis-salarju ta' Diċembru iżda wkoll mill-bonus ta' €135 li jkopri l-perjodu minn Lulju sa' Diċembru tas-sena li għaddiet. Dan kellu jitħallas sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' dak ix-xahar. Fil-probation biss ma kellniex problemi, mill-bqija trid tittallab għal dak li hu tiegħek bid-dritt. Kienet kwotata tajt waħda mill-impjegati tal-kumpanija ta' Ellis. Il-kulħadd kienet żvelat kif il-kumpanija ta' Ellis qed tissupplixxi l-bricks lil kuntrattur ewlieni u mifhum li l-kumpanija ta' Ellis għandha dejn ma' diversi kuntratturi għawċin u qed taqta' l-kontijiet tagħha billi tpartad b'materjali li tipproduċi, inkluż il-bricks. Skont is-sorsi tal-kulħadd, il-kumpanija ta' Ellis tat 50,000 briksa b'valur ta' €50,000 għal bini ta' żewġ toroq arterjali. Meta mistoqsi dwar dan, Ellis ma ċaħax u stqarr li huwa ma kritikax il-proġett. Dej dmiri bħala parlamentari. Ma taħsibx li hija xi ħaġa li tikkontradixxi lilha nnifisha li tikkritika proġett u mbagħad gawdi minnu fl-istess ħin? Jiena ma kritikajtx il-proġett. Madankollu Joe Ellis kien staqsa fil-Parlament b'tali mod li jagħmel pressjoni sabiex jinfluwenza r-rata li bih jimxi xogħol fuq il-proġett. Xi ħaġa li ddaħħal dubji serji jekk setax igawdi minn dawn jekk il-kuntrattur jixtri iżjed bricks minn għandu, b'riżultat li Ellis ikun abbuża mill-privileġġ parlamentari tiegħu. Joe Ellis, l-għan parlamentari. Sewa tgħid il-Ministru li l-Gvern mixi pass wara pass, forsi jista' jgħidilna l-Ministru kemm il-pass baqa' biex titlesta triq minn Nadur għall-Imġar.